Fl-ewwel nofs ta' din is-sena ġew kważi 341,000 persuna bil-cruise liners f'pajjiżna daħaret skont ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn dawn iċ-ċifri riżulta li fl-ewwel sitt xhur tas-sena kien hemm 154 żjara minn cruise liners, dan ifisser medja ta' 2214 il-passiġġier kull vapur. Jirriżulta li bejn Jannar u Ġunju li għadda l-akbar ammont li ġew kienu nisa fejn ġew aktar minn 180,000 biżjed minn 20,000 fuq lat ta' passiġġieri irġiel. Skont l-NSO fost il-gruppi tal-età li żaru pajjiżna bil-cruise liners l-akbar ammont kellhom bejn is-60 u d-79 sena u wara kien hemm il-faxxa ta' bejn l-40 u d-59 sena. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll kif f'dan il-perjodu l-akbar ammont ta' passiġġieri ġew mir-Renju Unit li ammontaw għal aktar minn 64,000 persuna, dan fil-waqt li wara isegwu dawk mill-Istati Uniti u l-Italja.